L-awtoritajiet Amerikani ċaħdu dħul ta' Isabel dos Santos u l-qraba tagħha fl-Istati Uniti. Isabel dos Santos hija bint l-eks-President tal-Angola. Il-biljonarja xi darba meqjusa bħala l-iktar mara sinjura fl-Afrika ilha tiġi mfittxija fuq korruzzjoni. Kważi 3/4 tal-isħma ta' dos Santos f'kumpanija bl-isem ta' Ephases kienu miżmuma permezz ta' kumpanija Maltija Winterfell li għalija jidher bħala direttur l-eks-deputat nazzjonalista Noel Buttigieg Scicluna. Isabel dos Santos spiċċat blassi friżati f'pajjiżha fuq allegat korruzzjoni u tixħim minn fuq dar kumpaniji nazzjonali fl-Angola. L-involviment ta' Buttigieg Scicluna ma' dos Santos li ilha taffaċċja akkużi ta' korruzzjoni u frodi f'pajjiżha imur lura żmien meta l-eks-deputat nazzjonalista kien igawdi bil-kbir minn gvernijiet nazzjonalisti. F'dan iż-żmien Buttigieg Scicluna serva bħala ambaxxatura d-Danimarka, pajjiż iffrekwentat sew mir-raġel ta' dos Santos li wkoll affaċċja akkużi ta' frodi. Buttigieg Scicluna kien ukoll membru fuq diversi bordijiet tal-gvern fejn fuq medda ta' 10 snin huwa tħallas ma' 850,000 euro. Dan fil-waqt li fi żmien it-tmexxija tal-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil huwa kien ifforma parti mill-kummissjoni li tarbel il-kandidati nazzjonalisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Buttigieg Scicluna ilu membru tal-Partit Nazzjonalista mis-snin 70. Jispikkaw relazzjonijiet mill-qrib fost oħrajn mat-tifel tal-eks-Ministru Austin Gatt. Intant is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken sostna li dos Santos mhix titħalla tidħol fl-Amerika għaliex użat il-pożizzjoni tagħha biex tkun involuta f'korruzzjoni u għamlet miżappropriazzjoni ta' fondi taċ-ċittadini tal-Angola.